Sassi, c'era il Shabbat,
bdini l-odwa li britna l-ħelsin isma l-lubna fil-għajn islulek li zbahanja l-inti ġet mażmin ħajr mulej ħajli mewt ħassar dnubna tajtna l-ħajja wissem fil-qawmin fik il-qana biex bħalek mal-qawma niksbu rebħa f'saltna blatmi. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U disa nofruwa għal-Ruħ Mary Gawċi. Għanna xorti spirituali kbira illi din is-sena minkejja li għadna għaddejjin bil-pandemija il-Madonna qed issejħilna biex minn dan is-santwarju intellgħu qudiema tal-bħerqan għal pajjiżna biex jeħles minn dan il-flagell għad-dinja kollha speċjalment għal pajjiżi fejn għadu jaħkem u jeqret ħafna imwiet innoċenti. Il-Madonna qed issejħilna biex aħna nitolbuha tinterċedi quddiem Alla il-Missieru ħanejn għall-umanità kollha. Se nibdew dawn id-devozzjoni tant eżisa għalina l-erbat ta' Santa Marija, l-erbat ta' Pinu, biex fl-iskola ta' Marija nitalmu dawk il-virtujiet li jenna jiswewna biex narfu x-xejn tad-dinja u narfu s-siwi tal-ħajja li għalija qegħdin nippreparaw. Ejja għalhekk nagħmlu dan il-pellegrinaġġ ta' fidi f'dawn il-15 erba nitolbu lil Madonna biex takkumpanjana bil-protezzjoni tagħha u bil-preżenza ta' bina Ġesu. Ħutjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek mulej ħnina. Int kollok tieba mal-midin bejn Kristu ħnina. Int avukat tagħna quddiem il-Missier mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaffrinna d-nubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem nitolbu. Illum qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija għajn ta' dawl u ħajja. Mulej il-Knisja mill-fonti tal-ilma safi tal-Magħmudija tagħti tweli ġdejt bħala bnedmin tas-sema lil bnedmin li jiġu fid-dinja bħala bnedmin tal-art, għatija li twassalhom għax-xeb sħiħ ma' dak li tagħna l-ħajja li mwieled mill-Verġini safja u ħelwa sar il-kbir fost ħafna ħwa u feddej ta' kulħadd. Ġesu Kristu Sidna li Alla jekk jgħix bisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien niżlu f'Antiokkja xi wħud mill-Ludija u bdew jgħallmu lill-aħwa. Jekk ma toqgħodux għaċ-ċirkonċiżjoni skont id-drawwa li ġejja minn Mosè, ma tistgħux issalvaw. Pawlu u Barnaba għamu kontra tagħhom u ħadwa magħhom bi sħiħ. Għalhekk qatgħuha li Pawlu u Barnaba u xi wħud oħra minn Ġerusalemm ikellmu lill-Apostli u l-Presbiteri fuq din il-kwistjoni. Il-ġemgħa tal-Knisja marret qabbadhom it-triq. Huma għaddew mill-Feniċja u s-Samarija jitkellmu fuq il-konverżjoni tal-pagani u jinislu ferħ kbir fost l-aħwa kollha. Meta waslu Ġerusalemm, il-ġemgħa tal-Knisja, l-Apostli u l-Presbiteri laqgħuhom tajjeb ħafna u huma għarfuhom dak kollu li Alla kien għamel magħhom. Iżda xi wħud min-naħa tal-Fariżej li kienu hemmnu għamu jgħidu jeħtieġ illi joqogħdu għaċ-ċirkonċiżjoni u jkunu obbligati iħarsu il-liġi ta' Mosè.
Għalhekk l-apostli u l-presbiteri iltaqgħu flimkien biex jaraw din il-kwistjoni. Il-kelma tal-mulej. Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej, diġà qegħdin riġlejna fi bwiebek Ġerusalem. Flimkien sejrin ferħana Ġerusalem mibnija bħal belt maquda ħaġa waħda. Lejja it-tribu jitilgħu it-tribujiet tal-mulej. Sejrin ferħana. Hemm skont il-liġi ta' Iżrael ifaħru isem il-mulej għax hemm twaqfu t-tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet tad-dar ta' David. Halleluja, halleluja. Ibqgħu fija u jien nibqa' fikom, jgħid il-mulej. Min jibqa' fija jagħmel ħafna frott. Halleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu jiena għaddilja vera u missieri l-bidwi. Kull fera fija li ma tagħmilx frott jaqtaqqa u kull waħda li tagħmel il-frott jiżbora u jnaddafha biex tagħmel frott aktar. Intom ġandaf minħabba l-kelma li jettilkom. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minnha infissa jekk ma tibqax fid-dilja, hekk aqqas intom jekk ma tibqgħux fija. Jiena id-dilja, intom il-frijej, min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk wieħed ma jibqax fija jintrema barra bħal fera u jinxef, imbagħad frijej bħal dawn jiġbruhom u jixtħuhom fin-nar u jinħarqu. Jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom, itolbu kull ma tridu u jingħatalkom. Din hi l-glorja ta' missieri li intom tagħmlu ħafna frott u tkunu dixxipli tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Tifhi? Tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubitna. Illum qegħdin immiddu l-ewwel pass f'dan il-pellegrinaġġ ta' fidi u ta' skoperta. Ta' fidi għax aħna nemmnu illi il-Verġini Marija li hawnhekk kelmet lil waħda xebba Carmine Grima u tkellem lil Lawċin u l-Maltin kollha. Għandha x'tgħidilna f'din is-sitwazzjoni li qegħdin ngħixu fiha mhux biss minħabba l-pandemija, imma minħabba s-sitwazzjoni ta' sekulariżmu kbir, ta' post fejn Alla qed jiġi dejjem mogħti l-ġenb, fejn ix-xewqat tal-qalb, fejn ix-xewqat tal-ġisem qed jingħataw dejjem iktar importanza mill-ġenerazzjoni li tiela. U aħna fid-dawl tal-blandon, fid-dawl ta' Kristu Virxoxtat, ġejna hawnhekk fl-iskola ta' Marija f'dawn u se niġu f'dawn l-15 erba biex nitalmu minn għandha kif insiru dixxipli veri ta' bina Ġesu. U kif se ngħixu dan il-mument ta' fidi li aħna msejħin għalih bħala il-poplu tad-dixxipli tal-imqajmin mill-mewt, aħna d-dixxipli tal-Irxoxt. Il-Verġini Marija lilna tatina il-grazzja biex niskopru s-sens tal-pellegrinaġġ. Aħna pellegrini tas-sema pajjiżna. Aħna niġu hawn mhux għax tajna qalbna mid-dinja, imma għax nafu li il-ferħ u l-kuntentezza mhux ħansibuhom fil-milja tagħhom f'dejn id-dinja. Kif tgħid il-Verġini Marija lil Santa Bernardina ġewwa Lourdes, ma nagħmlekx kuntenta hawn f'din l-art, imma fid-dinja illi għad trid tiġi nagħmlek kuntenta fis-sema. U aħna npoġġu lilna nfusna f'dan il-pellegrinaġġ ta' skoperta. Jallimna il-Konċilju Vatikan it-Tieni illi Ġesu fis-sema fejn idi ġa fil-glorja bir-ruħ u l-ġisem hija l-bidu u xbija tal-Knisja
kif tkun perfezzjonata fi żmien. Hekk ukoll hija fuq din l-art bħala sinjal ta' fidi, jiddi bħala sinjal ta' tama żgura u ta' faraġġ. Kemm għandna x'inkabru din ix-xewqa kbira f'dan il-pellegrinaġġ illi niskopru dan is-sinjal ta' tama żgura u ta' faraġġ għalina. Meta nkunu ġejjin hawn, nintlew b'entużjażmu kbir, ngħidula l-Verġini Marija kabbar fina din it-tama żgura li l-mulej qiegħed jistennina. Farraġna f'dawn il-momenti li għaddejjin minnhom fit-taħbejt, fil-mart, fit-tiġrejb li ngħaddu minnhom. U waqt li nkunu nagħmlu din it-talba, aħna nkunu nesprimu dik il-verità kbira fiex fl-interċessjoni tal-Verġini Marija. Għax il-Verġini Marija hija avukata tagħna, ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Hekk nitolbu fis-Salve Reġina u waqt li nagħmlu dan x'inkunu nagħmlu? Inkunu naffermaw dik il-verità kbira li l-Verġini Marija tista' tinterċedi għalina, tista' tidħol, tista' taqbes għalina. Jallimna infatti il-Konċilju Vatikan it-Tieni jimsebħa l-Madonna, imsebħa fis-sema fuq il-qaddisejn u l-anġli kollha tinterċedi, tidħol għalina, taqbes għalina quddiem bina biex il-familji kollha tal-popli, kemm dawk li jiżżejnu bl-isem ta' Nsara, kemm dawk li għadhom ma jafux is-Salvatur tagħhom, jingħaqdu fiex, jingħaqdu f'lena, fil-paċi, fil-ftehim, f'poplu wieħed ta' Alla. Hemm xewqa isbaħ li nistgħu nitolbu lill-Verġini Marija ikbar minn dejn illi aħna bħala bnedmin ningħaqdu f'lena, fil-paċi, fi-ftehim, f'poplu ta' Alla. Aħna ġemma żgħira imma mimlija bil-fidi nġbarna dolodu biex nitolbu din il-grazzja lill-Verġini Marija. Imma nitolbuha wkoll biex fl-iskola tagħha mhux biss tinterċedi għalina ma minn hawnhekk f'din l-ewwel erba' aħna noħorġu b'dawn is-sentimenti illi diġà qegħdin fil-ħajja tal-Verġini Marija. Fiduċja kbira kif kellha fl-iben ta' Alla magħmul bniedem. Li nkunu konxi kif kienet illi t-triqat tagħna huma t-triqat tal-mulej u ngħidulu mexxina fit-triqat tiegħek. Li nkunu ħerqana waċċana illi bħala nisimgħu il-kelma tal-Alla u nħalluha tagħmel frott bnejn fina. Illi nozzu il-valur ta' skiet il-Verġini Marija fl-ikonografija Bizantina dejjem insibuha b'xoftejja żgħar, b'subajja fuq xoftejja. Serva silenzjum kien jgħid San George Preka quddiem il-mument tat-taħbejt, quddiem il-mument fejn inħossuna maqrusejn minn xi kelma jibsa ta' dawk ta' madwana. Illi niskopru illi l-Verġini Marija tista' ssir għalina għallima kbira spiritwali, il-mulej li jgħidilna jiena t-triq il-verità u l-ħajja u li jiena jagħtijilna bħala dixxiplu illi mxiet din it-triq u kapaċi tiggwidana. U biex iseħħ dan kollu eżistijej għandna bżonn l-għajnuna tal-aktar oli għaliex il-Verġini Marija ma wettqitx il-missjoni tagħha bil-ħila tagħha ta' bniedma, imma wettqet il-missjoni tagħha x'kienet imdella mill-Ispirtu Santu. L-Ispirtu Santu jiġi fuqek, jgħidilha l-Anġlu Gabriel, u l-qawwa tal-għoli tixħet id-del tagħha fuqek, imdella mill-qawwa tal-għoli. Marija qamet u tħaffef l-għolijiet. Meta nkunu mdellin mill-qawwa tal-għoli aħna niksbu qawwa kif kellha il-Verġini Marija. Il-ħajja tal-Verġini Marija kollha mixja taħt id-del tal-Ispirtu Santu. Kemm nixtiequ li aħna wkoll il-ħajja tagħna tiġi mdella b'dejn il-missjoni. Għalhekk naraw li l-qawwa tal-Ispirtu tbiddel lill-bniedem, tbiddel lilna. F'Nażaret li l-Ispirtu jinżel fuq Marija u jagħmilha dixxieplu ġdid. F'Ġerusalemm jinżel l-Ispirtu Santu jagħmilhom dixxiepli ġodda. Bil-qawwa tal-Ispirtu bi Kristu fih dan Marija hija tħaffef l-għoljiet u ma tarax id-diffikultajiet. U bil-qawwa tal-Ispirtu ġewwa Ġerusalemm l-Apostli joħorġu u jxandru jagħtu xhieda lil mulej huwa ħaj u għadu jagħmel ġubijiet fostna. Ġewwa Nażaret il-Verġini Marija tiftaħ fomma u tinsa ċinnu ta' tifħi li bih ix-xandar
l-opri kbar ta' Alla fid-dar ta' Elizabetta u naraw ukoll f'Ġerusalemm Pietru u l-Apostli jibdew jitkellmu fuq l-opri kbar ta' Alla u huma stess isiru parteċipi minn dawn l-eġubijiet għax jibdew wettquhom huma stess fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Hekk jiġri lilna meta aħna npoġġu lilna nfusna taħt id-del tal-Ispirtu Santu fl-iskola ta' Marija u nħallu lill-Ispirtu Santu imexxina. Għalhekk it-talba li nagħmlu lill-Verġni Marija f'din l-ewwel erba' tagħha hija dejn o Marija f'dawn l-erbgħat qed inħallu djarna biex niġu għandek. Għalhekk nixtiequ illi bħalek inkunu immexxija mill-Ispirtu Santu tal-Alla. Nitolbuk itlob fuqna l-Ispirtu ta' Alla kif għamilt mal-Apostli meta kienu imbeżza u maqfula fiċ-ċenaklu. Iftħinna qalbna ħalli fina jagħmar l-Ispirtu u hekk insiru ġisem wieħed fi Kristu. Ħajkun l-Ispirtu illi joħroġna mill-għeluq u mill-biżgħat biex bħalek inġorru u nwasslu lil Kristu lil kull persuna illi magħha niltaqgħu. ħatfur bil-ferħ il-qalb ta' kull bniedem biex miegħek janni kull tifħej lis-Salvatur. Amen. Ikun infakkar Ġesu Kristu. U bil-wifqa għat-talbiet tagħna miġburejn f'dan is-santwarju għażejs tagħna fid-dar tal-Verġni Marija fl-iskola tagħha aħna npoġġu lilna nfusna bħala studenti jumli, pellegrini illi nixtiequ nimxu wara bina Ġesu. Għat-talb tal-Verġni Marija mulejja Alla tagħna għati il-paċi lil qalbna, kabbar fina l-fidi, kabbar fina x-xewqa li nisimgħu il-kelma tiegħek u nħalluha tnibbet opri ġodda fina. Nitolbu għat-talb tal-Verġni Marija nitolbuk tħares lil pajjiżna, lil Malta u l-Għawdex tagħna, tħares lil persuni vulnerabbli tagħna. Dbiet il-bot minn xtutna dan il-flagell kif ħafna drabi għamilt fil-modi fl-istorja ta' ġensna. Għati il-qawwa lil dawk kollha li qegħdin jitħabtu biex iħarsu lil poplu ta' Malta u Għawdex. Għamel li aħna wkoll ikollna sens ta' attenzjoni kbira lill-oħrajn billi inħarsulhom saħħithom u ngħinuhom fil-mument ta' fraġilità. Nitolbuk għall-murda kollha ta' Malta u Għawdex illi fik biss iqegħdu it-tama tal-faraġ u tal-fejqan tagħhom. Akkumpanjawhom intu Verġni Marija minn dan is-santwarju għażejs u għatihom il-faraġ tal-preżenza tiegħek. Nitolbuk għall-Papa Franġisku għall-isfijiet ta' Malta u Għawdex, għall-isfijiet illi għandna jservu lill-Knisja barra minn xtutna biex timlihom bl-Ispirtu Qaddejs ta' Ibnek ħalli huma wkoll isiru dixxiepli fidili tal-Vanġelu. Nitolbuk għall-familji eżis tagħna, nitolbuk għall-anzjani tagħna, għall-koppji żgħażagħ, għal dawk li għadhom jedukaw, paċenzja, fidi u b'akkumpanjament spiritwali lil uliedhom ħalli jarfu ikunu xhieda mimlija mħabba ta' Ibnek Ġesu. Nitolbuk għalina biex ittina l-grazzja f'dan il-pellegrinaġġ qegħdin nibdew dawn il-15 erba illi nkomplu dan il-pellegrinaġġ u nidħlu f'atmosfera ta' konverżjoni lejk ħalli ninbidlu minn dak li aħna bħalissa ħalli nkunu ktar xeeb ta' ħumna l-kbir Ġesu Kristu Siedna. Fiskiet ta' qalbna nippreżentaw it-talba personali tagħna fil-waqt li nitfgħu il-ħarsa tagħna fuq il-wiċċ għażejs tal-Verġni Marija fil-kwadru tagħha. Bil-qalb nitolbuha Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midin bejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla il-Missieri li jista' kollox. Ilqa Missier Qaddejs l-offerta l-qiegħda tagħmillek il-Knisja Verġini jew tagħmel dak li għamlethom Kristu biex tkun ġisem wieħed miġbur minn kull ġens u nazzjon u moti il-ħajja mill-Ispirtu s-Santu bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżu ħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għaliex b'don tal-għaġeb tat-tjieba tiegħek ried li fis-sagramenti tal-Knisja jseħħu l-misteri li fil-verità kollha tagħhom seħħu fil-Verġni ħelwa u safja. Il-Knisja mill-fonti tal-Magħmudija tagħti twelid lil ulied ġodda li jej bħala verġni tnissel bil-fidi tal-Ispirtu s-Santu. Tidlek biż-żejt ta' żejt tal-Griżma dak li jkunu għadhom kemm twildu biex fihom jinżel bid-doni tiegħu l-Ispirtu s-Santu li jissawwab bil-kotra fil-Verġni imbirka. U kuljum tħejjej il-mejda l-ulieda biex titmakkum bil-ħobs tas-sema li l-Verġni Marija tat għal ħajja tad-dinja Ġesu Kristu Sidna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddejs tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs raddil ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' raddil ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajra xoġbok tilqana għaw quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu s-Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lina li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Mary Gawċi li jogħġbok is-sejħila għal għandek minn din id-dinja, għamil li kifi bil-Magħmudija mietet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tirxoxta għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, niftakru fil-mejtin eżistana, speċjalment fil-vittmi ta' din il-pandemija.
daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazzhom Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, ma' apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierina illi inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għafrinna ġunubitna, bħalma nafru lil min hu ħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, x'inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha islim u l-għaqda illi inti trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem, il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Ben Alla il-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħaj. Danu il-ħaruf tal-Alla. Dan u li jnekki id-dnubiet tad-dinja ħen jindawk l-huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda ruħi tkun infejqa.
Ħin jgħid Verġini Marija għax l-Ispirtu Santu xeħed fuqek id-del tiegħu u nissilt bin il-missier etern fil-ġuf tiegħek ta' Verġini u hekk sirt tamara tas-sagramenti tas-sema. Alleluja, nitolbu. Imla mulej bl-Ispiritu ta' Kristu lilna li inti tmajd bil-ġisem qaddis ta' Kristu biex imexxi dejjem kull emil tagħna u jdawwal it-triqat kollha tal-Knisja u li qaddes il-ħajja kollha tal-Verġini Marija bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox il-missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Tlieta Avamarijiet lil Madonna fġiet li tiem li ġisim Madam fil-qabar. Slima lik Marija bil-grazzja memrija il-mulej miegħek imberka antu fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja memrija il-mulej miegħek imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja memrija il-mulej miegħek imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija mtalla s-sema bil-ruħ u l-ġisem,